fitness level, kulħadd jista' jagħmlu, kulħadd. Ma jridx ikollok xi skill jew trid inkun ċertu fitness. Kif iħarsu lejha l-ġenituri meta jekk kan attakkaw ftit forsi eta bejn 10 snin u 15 sena? Daħlet draw. Fatt kemm biex kemm darba ġifieri jekk ma xemx xi asfalt taħmu hekk. Tefhem le dieħla sofra. Però kif għal Mark ġifieri nasab arti marzjali huwa ovvjament ma hemm skejjel ta' tixtieq differenti minn fi wieħed irid jara li ma skola, skola ħaġa. Però jiena ngħidlek il-maġġoranza tagħhom huma referenti mill-età, referenti mis-sess. Għandna l-oriġini tagħna huwa mill-kung fu, ġifieri bdejna nagħmlu kung fu, minna snin nagħmlu kung fu. U ħriġna dil-arti biex ngħidu għadha skill ta' self-defense, mill-kung fu ħriġna s-sugu tiegħu. Jibniedem jista' jkollu dan knowledge biex niftehmu biex jiddefendi ruħu, biex jibqa' l-bot mill-periklu. Għandek naraw xi ritratti, training session, fuq ir-raħel. Monti fuq libes. Komdu le, ta' mhux stabbli ovvjament ċertu għandek marraħat fil-għodu kmieni dik kwiet paċi. Però interessanti ħemma li ngħidu li dawn it-tip ta' disċiplini, dawn it-tip ta' organizzatori. Importanti li titgħu xi ħolġin pereżempju, mhux dawn il-ġewwa Istamna ħidu kontri oħra. Il-marka tal-Liver jistaw wara nistgħu nibdew billi nuru jekk bniedem għandek minn idejk pereżempju. L-ewwel aggressjoni tas-sejt. Hija xi ħaġa sempliċi, xi ħaġa komuni meta persuna dan ovvjament aħna dejjem ngħidu ħelma fejn tara li ġejja li ġej kwit tara li tagħmlu dik hija dejjem wara dan. Ovvjament importanti ċirkostanzi ma persuna qiegħda tiġi qed aħna dejjem nemmnu li flok qed tirrebattu kontra, flok qed tiġi kontra speċjalment miena sa kull żgħira fejn Mark u lu għandu diretta tagħna. Allura ħanuża forza tiegħu kontra stess. Rindaħi buttani jien ħadħal ma twejde ma xejn. Ġifieri jiena ma ħrejt enerġija ta' xejn, prattikament, u ġifieri funzjoni iktar antipatika. Jekk kien ħanaqbad il-Mark li ma ġarġ ġdida ċerta differenti mill-għadu, l-istess ħaġa, ma tridx titpanikja, ma tispiċċa ħadd iġġieled. Mela, trid tmur mill-ewwel għall-idea xi programma tiegħek huma l-idej mal-għod. Taqbad li, titlif is-saħħa tiegħu billi il-wilit. Dik il-rar blok mingħajr ma weġġajtu ħriġt minn naħdi il-periklu li kellek magħhom. ħaġa forsi nżommu ġarra sempliċi, xi ħaġa li mhux jarma. Għarra, l-istess mhux ma nuża enerġija kbira fuq ġifieri, konna nitib blokjajt. L-arma neħħejta ġifieri, guarda tkun hawnhekk u l-istess ħaġa programma l-istess moviment. Ġifieri kull ma qed nagħmel prattikament huwa tuża